imbagħad salbuh. Hekk seħħet il-profezija tas-Salm ta' buli jdejja u riġlejja nista' not tgħadmi kollu. Dan hu l-mument li fih il-ħaruf bla teba' jitħejja l-qatla. Kemm dnubijiet frott tal-egoiżmu tagħna li bdejna naħtfu kollox. Hemm ukoll id-dnub ta' skieta tal-omertà li ma konniex leħen għal dawk li m'għandhomx leħen. O Marija, idejn ibnek Ġesu ma msabrin, iżda baqgħu miftuħin għal kulħadd. Għamel o Marija li jdejna jkunu miftuħin biex jagħtu u riġlejna ħfief biex jgħinu. Missierna li jint fis-smewiet tqaddis ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema iqda fl-ard. Imbierka l-passjoni u l-mewt ta' Siedna Ġesu. 12 stazzjon. Ġesu imut fuq is-salib. Naduraw ko Ġesu imberkuk. Mill-Vanġelu skont San Mark. X'in saret is-sitzija waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-disasija. U fid-disasija Ġesu għajed bleħenoli. Eloi, Eloi, lema sabaktani, li jfisser Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. U mar wieħed jiġri xabba b'sponża bl-imbit qares, waħħala f'tarf ta' qasba u taħ jixrob fil-waqt li qal. Stennew ħanaraw jiġi xelija jniżlu. Imma Ġesu għajja tajta kbira u rat ruħu. Ejjew naduraw lil Kristu msallab. Li waqt li aħna tajnih il-mewt huwa tagħna l-ħajja. Waqt li aħna raddejnielu t-tmiem huwa raddielna il-bidu ta' ħajja ġdida. O Marija ħajja ħlewwa u tama tagħna, int li rajt bajnejk lil lebnek jagħti l-aħħar nifs. Allimna kif nirrispettaw il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil sal-mument tal-mewt naturali. Missierna li jint fis-smewiet tqaddis ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema iqda fl-ard. Imbierka l-passjoni u l-mewt ta' Siedna Ġesu. 13 stazzjon, Ġesu mqiegħed fid-dirajn ta' Ommu Marija. Naduraw ko Ġesu imberkuk. Xmun qal lil Marija, ara dan se jġib il-waqgħa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael, se jkun sinjal li jmerruh u int ukoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Marija li kienet tagħtu l-ħajja, issa taraħ fih dana mejjed. Ratu ġej fid-dinja, issa ratu jħalli din id-dinja. Ġbaħar ta' niket għal qalb ta' ommu. Li Marija kella darbtejn lil Ġesu f'ħoġora, darba ħaj f'Betlem u issa mejjed fuq il-Kalvarju. Min jaħti għal dan kollu u għal ħlas għad-nubijiet kollha tagħna. O Marija nitolbuk għal-vittmi tal-vjolenza, għal-vittmi tal-ħdurxija tal-gwerer, għal-vittmi tal-mibeda, nitolbuk għall-ommijiet kollha u għennisom u farraġum. Missierna li jint fis-smewiet tqaddis ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema iqda fl-ard. Imbierka l-passjoni u l-mewt ta' Siedna Ġesu. L-14 stazzjon, Ġesu mitfun f'qabar ġdid. Naduraw ko Ġesu imberkuk. Mill-Vanġelu skont San Mattew.
Giuseppe minn Arimatija daħal qudiem Pilatu talbu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu staġeb li kien diġà mejjed. Bata ċ-ċenturjun u staqsih jekk kien xilu li miet. Meta jimbagħad sar jaf mingħand iċ-ċenturjun tal-ġisem ta' Ġesu lil Giuseppi u dan xtara l-iżar tal-għażel, niżżel lil Ġesu mis-salib, kefnu fil-iżar tal-għażel u qiegħdu f'qabar imħaffer fil-blat. Imbagħad gerbeb ġebla fid-daħla tal-qabar. Tgħidġi li jiena tfint lil mulej billi ħbejtu u stħajt nistqarru. Tgħidġi li tfint il-messaġġ tal-Vanġelu billi ħbejtu u għamilt kompromess mad-dinja. Tassew minn fejn kotor id-dnub kotrot fuq li kotrot il-grazzja. U fejn kien il-qabar tal-mewt, hemmhekk titnissel il-ħajja l-ġdida. Missierna li jint fis-smewiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema iqda fl-ard. Imbierka l-passjon u l-mewt ta' Siedna Ġesu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li jint fis-smewiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema iqda fl-ard. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbierka jint fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jisruħu fi sliem, slima lik Sultana. Urina wara datur f'dament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Itlob għalina qaddisa Malla. Nistgħu noqogħdu bil-qiegħda, nagħmlilkom xi avviżi, kull filgħaxija fis-sitta nofsija qabel il-quddiesa jkun hawn it-talba tar-Rużarju u fis-sitta u kwart tul ir-randan kollu issejr it-talba tal-għasar. Dan barra fil-jum tal-ġimgħa, meta fil-jum tal-ġimgħa fis-sitta nagħmlu l-meditazzjoni tal-Via Sagra. Infakkar lil dawk li għadhom jixtiequ jiġu magħna il-ħadd li ġej bit-trasport li qegħdin norganizzaw għal pellegrinaġġ tal-Kurċifiss Mirakulus, mitlubin jagħmlu dan possibilment sa nhar is-Sibt fl-uffiċċju parrokjali sabiex inkunu nistgħu norganizzaw it-trasport fir-rigward. Huwa ħafna aktar jaqbel li wieħed juża dan it-trasport sabiex eventwalment nevitaw illi jkun hemm konġestjoni ta' traffiku fuq kollox nerġgħu insibu mill-ġdejд it-trasport lura wara illi jintemm il-pellegrinaġġ. Kull nhar ta' ġimgħa fi żmien ir-randan wara l-meditazzjoni tal-Via Sagra ikollna quddiesa speċjali illi marbut magħha se jkun hemm ir-reb tal-indulġenza ġala darba din f'din is-sena tal-ġublew u f'din il-Knisja Ġubilari. Għaldaqstant inħeġġiġkom billi aħna kif inġbarna llum u qegħdin niftħu dan iż-żmien tar-randan kull nhar ta' ġimgħa, fil-ġimgħat tar-randan ninġabru fis-sitta tal-Via Sagra imbagħad eventwalment għall-Ewkaristija biex aħna nakkwistaw dan il-benefiċċju ta' grazzji li l-Knisja qed toffrilna f'din is-sena tal-Ġublew. Fl-aħħar nett it-tfal li jedinaw fostna wara l-quddiesa nitlobhom sabiex minn fejn il-bieb jiġbru l-kalendarju tar-randan u għal dawk li għadhom ma ħadux anke jingħataw il-karus sabiex permezz tal-emejjel ta' sagrifiċċji inkunu nistgħu ngħinu bħas-soltu lid-dar tal-Providenza. Fil-bulettin diġà deret lista tal-oġġetti tal-ikel li nistgħu nofru bħala karità matul dan iż-żmien tar-randan.
Illum qed nagħtu bidu għal Randan imqaddes, żmien ta' tiġdid spiritwali fil-mixja tagħna wara Kristu. Ir-Randan u stedina biex nerġgħu niskopru is-sejħa tagħna għal qdusija, inħallu l-kelma ta' Alla tmexxina u insaħħu l-impenn tagħna fil-konverżjoni tal-qalb. F'dawn l-40 jum aħna imsejħin għal talb aktar intens, sawm li jsaħħaħ l-ispirtu u opri ta' karità li jfakruna fl-imħabba konkreta lejn xulxin. Dan iż-żmien jistedinna inħarsu lejn Kristu imsallab u bħalma qiegħed iħeġġiġna il-Papa Franġisku fil-messaġġ tiegħu għal dan ir-Randan ngħixuh b'fidi ħajja u tama sħiħa. Matul din il-konċelebrazzjoni pontifikali nitolbu lill-Alla il-grazzja li dan ir-Randan ikun verament mument ta' tiġdid għalina l-koll. Inqumu bil-wifqa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U eżis, qegħdin nibdew dan iż-żmien għażiż tar-Randan.
li jirrappreżenta l-mixja tal-poplu ta' Alla mhux biss fl-istorja u fil-ħajja, imma fuq kollox lejn il-ħajja ta' dejjem, lejn Ġesu msallab, il-mixja wara Ġesu kurċifiss. Ejjew nitolbu lil Mulej permezz ta' din l-Ewkaristija biex jagħtina l-grazzja, id-don ta' vera konverżjoni. Ejjew nitolbu lil Mulej biex nieħdu bis-serjetà il-ħajja tal-fidi tagħna. Nitolbu. Għatina Mulej li nibdew bis-sawm imqaddes, it-taħriġ għat-taqbida tagħna bħala dixxipli ta' Kristu. Ħalli nitwettqu bil-qawwa tar-rażan u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħażen. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma ta' Alla illum tistedinna biex nerġgħu lura għand il-Mulej b'qalb sinċira u mhux sempliċement batti esterni biss. San Pawl ifakkarna li issa huwa iż-żmien it-tajjeb biex naċċettaw il-grazzja ta' Alla u nħallu il-Mulej jibdilna minn ġewwa, filwaqt li fl-Evanġelju Ġesu iwissina kontra l-ipokresija u jistedinna nagħmlu l-opri tajba, mhux biex naqlgħu tifħir imma bħala għodod biex nersqu eqreb lejn Alla. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġoel. Dan jgħid il-Mulej: Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bl-ilfiq. ċartu qalbkom u mhux ilbieskom, u erġgħu duru lejn il-Mulej Alla tagħkom, għax hu twajjeb u ħanin, tqil biex jinkorla u kollu tieba u jisobih għal ħażen. Min jaf jerġa' xibdilu u jisobih u jħalli barka warajh, offerta tal-ikel u tax-xorb lill-Mulej Alla tagħkom. Doqqu t-tromba f'Sion, ordnaw sawm, sejħu laqa mqazza, iġbru l-poplu, qazzu l-ġemgħa, għajtu x-xjuħ, iġbru t-tfal u t-trabi tal-ħalib. Ħajoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-portiku u bejn l-artal ħajibku il-qassisin għaddejja tal-Mulej u ħajjgħidu: ħenna l-poplu tiegħek Mulej u la tħallix il-wirt tiegħek jaqa' għaż-żebliħ u jiġi fil-sin il-ġnus. L-għal għandu jingħad fost il-poplu fejn hu Alla tagħhom. U l-Mulej ġie twejra għall-art tiegħu, għader il-poplu tiegħu. Il-kelma tal-Mulej. Flimkien. O Alla, ħenna lina għax nibna. Ikollok nina minni o Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-nina tiegħek ħassar ħtiti. Aħsilni kolni minn ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. O Alla, ħenna lina għax nibna, għax jien narafhom ħtiti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. O Alla, ħenna lina għax nibna, oħloq fija qalb safja Alla u spiritu qawwi ġedded fija. La twarrabnix minn quddiemek
minn l-Ispirtu għaddistijek. O Allah, henna lina għax nibna. Rod li lena ta' salvazzjoni tijek u bi-Spirtu qalbini wettaqni. Iftaħ li xoftejja sidi u fommi xandar it-tifħir tijek. O Allah, henna lina għax nibna. O Allah, henna lina għax nibna. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġieħ Kristu, ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela nħeġġukom biex ma terċevux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid, fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni jentek. Araw, issa hu żmien it-tajjeb, araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Illum la twebsux qalbkom iżda isemgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġeljum Qaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Qisu li l-emil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom, għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li hu fis-smewwiet. Mela meta tagħmel karità tmurx iddoqqi trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor fis-sinagogi u fit-treqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int meta tagħmel karità, idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiċċ ieħor, għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int meta titlob idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa. Għala il-bieb warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Meta ssumu tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom
l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tkun sajjem, idlek xarek u waħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej. Jiġi żmien matul is-sena illi ikollna bżonn naqalgħu għad-dar jew biex innatfuha waħda sew, jew inkella forsi anke biex nirranġawha, forsi nisbħuha jew nibdlu xi amara. U naħseb li dan iż-żmien jiġi spiss matul is-snin. Jiġi żmien ukoll illi fih induru dawra ma' nfusna. Forsi jkollna xi uġieħ law jew lem, imorru nagħmlu check-up u t-tabib jgħidilna x'għandna nagħmlu biex nerġgħu nidħlu fina nfusna, nerġgħu nidħlu f'ġisimna, nerġgħu nħossuna sew bħal qabel. U din hi l-operazzjoni illi l-Knisja tistedinna nagħmlu matul ir-Randan Imqaddes. Induru dawra ma' nfusna biex inkunu aħjar, biex inħossuna aħjar. Il-Vanġelu tal-lum jitkellem mod sabiħ ħafna u sempliċi. U propju jmiss xi ħaġa li lilna iġġalna ma nħossunix sew. Tafu x'inhi? Tafu x'inhi? Meta aħna nagħtu każ ħafna tax jgħidu n-nies, tax jgħidu l-oħrajn, kemm fit-tajjeb kif ukoll fil-ħażin, kemm tiġrilna din. Nagħtu każ tax jgħidu l-oħrajn. Ħanamlilkom mistoqsija. Għalfejn taħsbu illi huwa importanti li l-oħrajn japprovawna, li l-oħrajn iċabċbulna? Għalfejn taħsbu li għalina u importanti illi l-oħrajn jgħidu tajjeb fuqna? Għalfejn taħsbu illi jiddispjaċina li niddejqu, li ngorru, ngergru u kultant forsi naqgħu ħażin meta nisimgħu li l-oħrajn tkellmu b'mod negattiv fuqna? Għalfejn? X'inhi r-raġuni? Ippruvaw irriflettu ftit. Tgħidu li mhux kulħadd hekk jagħmel, imma għalfejn? Tafu għalfejn? Għax meta lili xi ħadd japprovani, meta lili xi ħadd jgħidli prosit, meta lili xi ħadd jitkellem tajjeb fuqi, jien inħossni maħbub, inħossni aċċettat, inħossni milquh. Għax fija hemm il-bżonn li nkun maħbub. U bil-maqlub, meta lili xi ħadd jitkellem fuqi b'mod negattiv, idejjaqni għaliex? Għax mhux qiegħed inħossni maħbub, mhux qiegħed inħossni milquh, aċċettat mill-oħrajn. Il-Vanġelu tal-lum isemmilna 3 eżempji li aħna nagħmlu fil-ħajja tagħna nisranija biex inkunu aċċettati, biex inħossuna maħbubejn. U Ġesu jgħidilna hemm bżonn li hemmhekk tbiddlu r-reġistru, hemm bżonn li hemmhekk tikkonvertu għaliex. Kif se nkun aħjar jien? Jekk kedna r-Randan jixbaħ meta
aħna nirranġaw id-dar. Jew ir-randan jixbaħ meta jien indur dawra miegħi innifsi fiżikament. Allura kif se nkun aħjar jien? Kif se nirbaħ dejn jien li nagħti każ inqas tax jgħidu n-nies u ħafna drabi intom tafu li jiġrilna li meta nagħtu każ iżejjed aħna nkunu sew jew ħażin skont kif jixtieq ħaddieħor, skont il-kapriċċi ta' ħaddieħor. Jekk l-oħrajn jitkellmu fuqi tajjeb jien inkun tajjeb, jekk jitkellmu ħażin fuqi jien inkun ħażin. Qiegħed niddelega nagħti il-kapaċità lill-oħrajn li jagħmluni kuntent jew imdejjaq kemm hi xi ħaġa kbira din u kemm hi xi ħaġa kera. Li jien nagħti il-kapaċità lill-oħrajn li jagħmluni kuntent jew imdejjaq. Ġesu qiegħed jgħidilna ħallu lill-Alla iħabbibkom miegħu. Fi kliem ieħor, għamlu dak kollu li hu possibbli biex tħossu l-imħabba ta' Alla. U meta nħossu l-imħabba ta' Alla ma jkollna bżonn la l-approvazzjoni u lanqas id-diżapprovazzjoni ta' ħadd. Kemm hu profond Ġesu, kemm qiegħed jitkellem għal ħajja tagħna reali, vera ta' kuljum. Allura meta jien nagħti karità, jien nagħti karità għalfejn? Nagħti karità għax lili Alla jħobbni. U tant iħobbni li tani ħafna ħwejjeġ, tant iħobbni li tani ġenituri, tani familja, tani dar, tani saħħa biex inkun nista' naħdem. U allura jien bħal Alla missieri għax iħobbni hu jien ukoll inħoss li rrid inħobb lill-oħrajn, lill-ħuti u nagħmel karità mhux biex xi ħadd jgħidli prosit jew biex jagħmlu li jismi x'imkien miktub x'imkien, imma nagħmel karità għax hekk jien ma nistax inkun mod ieħor biex inkun fil-paċi miegħi nnifsi hekk jien, hekk hu Ġesu, hekk kien Ġesu. Għaliex nitlob? Jekk għadna nitolbu. Għax il-Farizej kellhom il-problema li jitolbu għal wiċċ in-nies, imma naħseb aħna għandna l-problema jekk nitolbux jew le. Jekk nitolbux jew le. Il-problemi iktar radikali minn dik tal-Farizej. Għaliex nitlob? Għax jien tal-lab, għax jien minix autosuffiċjenti, għax ħadd minna mu biżżejjed għalih innifsu, għax għandna bżonn mhux biss ta' xulxejn, imma għandna bżonn ta' Alla, għax din hi l-verità tagħna, din hi r-realtà tagħna. Mela ma nitlobx, ma mmurx il-Knisja għax bil-fors, ma mmurx il-Knisja għax biex nagħti eżempju tajjeb lit-tfal, ma mmurx il-Knisja għax inkella xi ħadd se jgħidli isma' ma mortx. Ma mmurx il-Knisja għax illum nista' u għadha ma nistax, imma mmur il-Knisja għax huwa bżonn veru tiegħi. Jien m'iniex autosuffiċjenti, jien niddependi minn Alla. Immur il-Knisja biex nirringrazzjah, inrodlu ħajr, nitkellem miegħu, inħallih jiltaqa' miegħi. Mhux għall-ebda raġuni oħra. U s-sawm għalfejn insum? Jekk għadna nsumu, forsi għadna nsumu biex noqsu ftit mill-pejs. Imma mhix biżżejjed. Għalfejn insumu? Insumu biex inkunu aħna, biex niskopru dejjem iktar il-verità tagħna l-bnedmin. Aħna min aħna? Aħna nies illi xejn fil-ħajja ma jista' jimlilna qalbna għal kollox. U jekk hu mhix ħwejjeġ tad-ditta jew mhumiex, jekk hux ikel mill-aqwa jew mill-aħjar, jekk hux proprjetà, jekk hux ġejt li jissowm ifisser li taraf taċċetta li inti bniedem limitat, li ma jistax ikollok kollox u li tikkuntenta ruħek b'dak li jint. Tikkuntenta ruħek bil-persuna tiegħek limitata, bil-persuna tiegħek
fil-bżonn, bil-persuna tiegħek li mhix sodisfatta għal kollox, li jonqosha. Li jonqosha. Mhux jonqosha, jonqosha lill-Alla. Allura żmien tar-Randan u verament żmien ta' service. Nagħtu service kif jixraq, kif jistħoq lilna nfusna. Lilna nfusna. Iż-żmien tar-Randan lilna kollna kemm aħna iressaqna iktar lejn Alla biex inħossu l-imħabba tiegħu. Aħna għandna bżonn fuq kollox li nħossu l-imħabba tal-Alla. Iż-żmien tar-Randan lilna ipoġġina f'mixja, ipoġġina fid-deżert biex il-koll kemm aħna niskopru, nindunaw bil-maskli il-biraħ kien il-karnival. Bil-maskli, kultant grotteski, kultant għad-daħq li aħna rridu nilbsu fil-ħajja tagħna biex inħossuna sew. Iż-żmien tar-Randan ineżżana mill-maskli tal-karnival. Tal-karnival mhux biss tal-bieraħ, imma tal-ħajja tagħna kollha kemm hi. Ilaqqana mal-verità tagħna, mal-verità sabiħa tagħna, għax aħna maħbubin minn Alla. U allura jew nisimgħu il-kelmiet sbieħ tal-ewwel qari. Ikkonvertu, duru lejn Alla. Aħna għandna bżonn induru lejn Alla. Għandna bżonn li nagħmlu bħal dak it-tifel iż-żgħir tal-parabola illi wara li provajna kollox, wara li kellna ħafna flus u berbaqnihom, imma xorta waħda ħassejna li fil-fond ta' qalbna hemm il-vojt, li fil-fond ta' qalbna hemm post li ma jista' jimli ħadd ħlief Alla. U nerġgħu nduru lura. Din hi l-mixja tar-Randan, il-mixja li dak liben iż-żgħir jagħmel mill-mandra tal-qsieqes għax hemmhekk induna li kien vojt, kien frustrat, lura lejn id-dar tal-missier fejn isejb lil xi ħadd li jgħidilna l-Vanġelu jintefa' fuq onqu. Jiġri lejh, jintefa' fuq onqu u jibda jbusu u jagħtih il-libsa, jagħtih iċ-ċurkett, jagħtih is-sandli u fuq kollox jagħtih l-oġol li msemmen, l-istess Ewkaristija, Ġesu Ewkaristija li jingħata bħala ikel għalina. Jew nitolbu lil Mulej biex verament din il-mixja tar-Randan tkun mixja ta' ritorn fina nfusna. Tkun mixja li tgħinna nħossuna tassew f'postna u li il-missier u waħwa veri ta' xulxin. Ħuti Jeżis, bl-umiltà kollha nitolbu lil Alla l-Missier biex isawwa bil-milja tal-barka tiegħu fuq dan l-irmiet li sejrin inqedu fuq rasna b'xieda tandiema. O Alla, int ma trejtx il-mewt tal-midneb, iżda li jindem minn dnubietu. Fit-tiba tiegħek isma' t-talb tagħna u bierek dan l-irmiet li sejrin inqedu fuq rasna. Aħna li nafu li aħna trapp u lejn it-trapp nerġgħu immorru. Għamel nitolbuk li nitħarġu sewwa fil-ħarsien ta' dan ir-Randan imqaddes ħalli naqilgħu il-maħfra ta' dnubietna u jseħħilna nsiru bnedmin ġodda skont tixbija ta' Kristu ibnek li qam mill-imwiet u jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
issa bordni wieħed nersqu lejn l-eqreb saċerdot biex nirċievu is-sinjal tal-irmiet.
Ħuti eżis. Alla ma jridx il-mewt tal-midneb, imma li jindem u jgħix. B'qalbna nidma nresqu qudiemu dawn it-talbit tagħna fil-waqt li ngħidu mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex il-poplu Nisrani jgħix l-impenn tar-Randan billi jagħti widen bil-fidi għall-kelma tiegħek. Itolbu. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex il-bnedmin kollha jilqgħu l-istedina ħajamlu ħbieb miegħek u bejniethom għax issa huwa żmien tas-salvazzjoni. Itolbu. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex dawk li birdu fil-fidi u jgħixu l-impenn Nisrani b'mod superfiċjali jerġgħu lura lejk b'qalb ġdida. Nitolbu. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Nitolbu għal dawk li għalihom joffruta l-quddiesa, għal benefatturi tal-katedral, għal Xavier u Paola Vella, Joe u Violet Pavia, Patri Tarcisio Xerri, il-familja Luigi Gauci u Carmelo u Ursula Merċiqa biex tagħtihom id-dawl ta' dejjem. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex fil-waqt li nsumu u nagħmlu emejjel ta' penitenza, aħna nagħtu xhieda vera ta' fraternità mal-membri foqra tal-komunità Nisranija tagħna. Nitolbu. Mulej għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. U Alla missierna intani fil-ħniena, il-qatt talbit tagħna u lidek u għatina qalb nidma biex fil-waqt li niċħdu kull egoizmu ngħixu fi spirtu ta' rikonċiljazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. F'dan il-mument ejjew impoġġu x-xewqat tagħna għal konverżjoni b'impenn sinċir biex ngħixu dan iż-żmien ta' grazzja b'qalb safja. Nofru wkoll l-isforzi tagħna biex nagħmlu r-rieda tal-mulej fil-ħajja tagħna ta' kuljum sabiex din l-offerta tkun espressjoni ta' imħabba u fidi ġenwina. B'daw is-sentimenti fil-qalb tagħna nresqu l-offerti tal-ħobs u l-inbit lejn l-artal.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-Almulej minn dejk is-sawċu tifir glorja ta' ismu għal-ċiċtan tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. B'solennità kbira mulej, sejrin nofrulek is-sagrifiċċju fil-bidu tar-Randan. Nitolbuk li b'emil tandiema u imħabba inrasnu fina l-ġibdiet ħżina u nitnatfu minn dnubitna ħalli nitħejjew kif jixraq biex niċċelebraw il-passjoni ta' Kristu ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, nissu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna inti trażżan fina drawwiet ħżiena, terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bieħi faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-koll ferħana jfaħruk ismewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-sewit. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-ola Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu.
Ricordati, Padre, della tua Chiesa diffusa su tutta la terra. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Antonio, me indegno tuo servo, i presbiteri e i diaconi. افتكر كل فوتنا لرقد بالطامة القومين افتكر في الميتين كلها دخلهم قديمك في الدولة السبتيك هن علينا الكل نطلبوك قاتلين لنا وكل الورد الخير تديم فلمكين مرفيد مقصم ملا ماريا ما سان جوزيف ما لبوست بالقدسين كلها ليشوا في الببرياتيك سام البدو الدنيا عامل لمخهم يفهروك نسبقوك بيسوع كريستو بابنك Bi Kristu ma Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Issirrani inti bismewi, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li-tritit kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfirna l-lumina, ħalma nagħfru Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. Tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, issa qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Min jaħseb lejlu nar fuq il-liġi tal-mulej jagħmel il-frott tiegħu fi żmienu. Dan il-kliem jilħaq il-milja tiegħu f'dan iż-żmien tar-Randan fejn aħna mistiedna nagħmlu frott imħabba. B'qalb qawwija u milja fil-fidi tagħna ejjew nersqu bi gratitudni biex nirċievu lil Ġesu f'sidrna
ħalli jkunu li saħħaħna u mexxina fil-pellegrinaġġ tagħna ta' tama warajh. nitolbu. Għamel mulejli s-sagrament li rċivejna ikun tajnuna lina biex is-sawm tagħna ikun joġob lilek u jiswilna l-fejqan ta' ruħna bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja
lill-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Vittorio Viola li qiegħed magħna llejla fil-bidu ta' 3 ijiem ta' formazzjoni għas-saċerdoti għada. Se niltaqgħu s-saċerdoti kollha flimkien f'Dar Manresa biex inkomplu nitalmu dwar l-Ewkaristija. Monsignor Viola huwa wieħed mis-sottosegretarji tad-Dikasteru tal-Kult Divin jaħdem fis-Santa Sede. Hekk huwa persuna li sertejna il-kol kemm aħna nirriflettu iktar biex nitalmu nħobbu iktar lill-Ewkaristija. Grazzi. Il-mulej magħkom, iberikkom u jħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.